Il-Prim-Ministru Joseph Muscat inkixef li rċieva Arloċ bħala rigal lussus minant Jorgen Fenek li nsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja. Ir-rigal huwa Arloċ li kien jiswa madwar 20,000 euro lura fl-2004, iżda li l-valur tiegħu u stmat li żdied sew. L-Arloċ jifforma parti minn edizzjoni limitata, minnhom ħarġu biss 25 b'dak mod li l-Muscat ikun in-numru 17, ironikament l-istess numru tal-kumpanija 17 Black. Din l-istorja, żvelata mis-sit Love in Malta, hi t-tieni waħda fl-aħħar jiem u sa issa għadha ma ġietx mixħuda minn ħadd. Dan wara li ftit jimilu kien żvelat ukoll Jorgen Fenek sifra l-istess tieġ tas-sit tal-Bank Pilatus għali sadr Hashmeni Ġad. Li għalih attendew ukoll Keach Cambry u Joseph Muscat. L-aħbar ta' dan ir-rigal barlox ta' ditta mamul minn deb abjad ma ġietx miċħuda mill-Prim Ministru Joseph Muscat li ma wieġibx għal mistoqsijiet li sarulu. Joseph Muscat qatt ma żvela din il-biberija ma' Jorgen Fenek li waslitlu biex jirċievi rigal tant esklusiv u ta' valur. L-istess bħalma qatt ma kien żvela li sifer ma' Jorgen Fenek. Fil-fatt, ftit tal-ġimgħa ilu mistoqsi meta kien l-aħħar darba li ra lil Jorgen Fenek prova jagħti l-impressjoni li hu u Fenek m'għandhomx rapporti mill-qrib. When was the last time you met Jorgen Fenek? Sena ilu naħseb minn m'għamix ċerta, jew sentejn ilu. Llum x'aħna x qegħdin. Aħna qegħdin xiex Novembru. Novembru. Naħseb sena ilu. And have you asked? Kien intaqama nies fil- qasam tan-negozju kollha intaqama kulħadd. So it came as a surprise to you that you own 17 Black? Yes, if it is so. I don't know who owns it. Il-mexxej laburista u l-istess wieħed li, sena biss qabel irċieva dan ir-rigal, ħareġ battax frenat fuq l-eks ministru Tonio Fenek għax kien irċieva Arloċ tal-lira. Dakinhar, Muscat kien infex jgħajat waqt laqa' politika fir-Rabat li hemm bżonn titnadda fil-politika f'Malta. Sena biss wara, issa nkixef li kienu li qed jirċievi rigali ferm iktar prezzjużi mingħand negozjanti ewlenin. Waqt li dawn l-istejjer qed joħorġu f'dawn il-jiem, Jorgen Fenek talab il-maħfra presidenzjali ġimgħat ilu. Fost oħrajn, kien semma li għandu diversi stejjer x'iksef, inkluż dwar il-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-fatti kollha qed jindikaw li Jorgen Fenek jaf kollox fuq Joseph Muscat u Keach Cambry u għandu x'jikxef dwarhom. Apparti dan ir-rigal li Joseph Muscat żamm sigriet, il-Prim Ministru għamel l-istess biżjara li kellu f'Iżrael fl-aħħar sigħat. Skont informazzjoni li kiseb Net News, Joseph Muscat u grupp ta' 13 persun oħra li s'issa isimhom mhux magħruf kollha. Lejliet il-miliet telqu bi private jet lejn Tel Aviv u finqas minn 24 siegħa ġew lura Malta fil-ġurnata tal-miliet. Jidher li ma' Muscat telet Michel Muscat u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Carmelo Abela flimkien mal-mara tiegħu fost aktar persuni mhux magħrufa. L-istqarrija uffiċjali biex qed fihem din iż-żjara ħarġet minn Kastilja Sigħat wara li Net News żvela din l-aħbar fejn però minn barra l-Ministru Abela imkien ma jissemmew l-ammont ta' nies li telgħu mal-Prim Ministru f'Betlehem jew min kienu. Din iż-żjara tiġi ftit jiem biss minn meta Muscat mar fuq żjara oħra, żjara li inizjalment kellha tkun waħda uffiċjali, iżda li mbagħad saret waħda privata fejn iltaqa' mal-Papa Franġisku.